Ebda każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna f'dawn l-aħħar 24 siegħa. Għalhekk issa n-numru ta' każijiet attivi jibqa' dak ta' 120 b'dawk infeqa jammontaw għal 485. Sissa din il-ġimgħa kellna 11 każ pożittiv ġdid, bl-ammont totali jitla għal 611 każ li minnhom sfortunatament tilfu ħajjithom 6 persuni. Minkejja li f'dawn it-tliet ijiem in-numru ta' każi pożittivi kien pjuttost baxx, l-awtoritajiet tas-saħħa qed ikomplu jappellaw lill-pubbliku sabiex ikompli jsegwi l-miżuri biex jitwaqqaf it-tixrid ta' dan il-virus erridi. Waqt il-bulettin mediku tal-bieraħ is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gaucis qarret b'mod ċar li l-virus għadu magħna. Kien eżattament xahar ilu meta wkoll ma kien irreġistrat ebda każ ġdid, għalkemm imbagħad in-numri eskalaw ftit ftit. Intant waqt mistoqsija parlamentari li saret it-tnejn fil-għaxija fil-Parlament, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern qal li kwart tal-każijiet pożittivi f'pajjiżna ma kellhom ebda sintomi. Filwaqt li kważi wieħed minn kull 5 persuni li riżultaw fil-pożittiv għal dan il-virus qattaw iktar minn ġurnata waħda fl-Infectious Disease Unit fl-Isptar Mater Dei. Min kemila li bdiet l-emerġenza medika 11 persuna iddaħlu fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar u 4 minnhom kellhom bżonn l-assistenza tal-ventilatur.